20 ta' Settembru San Andrija Taigon, San Paul Kang, Hasang u sħabhom martri. Ħadu l-martirju għal-ħabta tas-sena 1867. Għal 50 sena sħaħ, il-fidi nisranija fil-Korea ixxandret mill-lajċi u kien biss fis-sena 1836 li daħlu fil-pajjiż l-ewwel missjonari li kienu minn Franza. Fil-Korea il-Knisja kellha persekuzzjonijiet ħorox, speċjalment fis-snin 1839, 1846, 1866 u 1867 li matulhom bosta nsara taw ħajjithom għal Kristu. Ta' min isemmi b'mod speċjali lil Andrea Kim, l-ewwel saċerdot Korean li wara li tefgħu il-ħabs qatluh bil-qtuħ tar-ras, u l-Pawlu Hasang li kien apostlu lajk ta' qlubija kbira. Flimkien ma' San Andrija u San Pawl ġew ikkanonizzati 101 martri oħra, fosthom kien hemm żagħżugħ Peter Yu ta' 17-il sena u Mark Kong ta' 72 sena. Kien hemm ukoll 3 isqfijiet u 8 saċerdoti mis-Soċjetà tal-Missjonijiet Esterni ta' Pariġi, fosthom Monsinjur Imbert li kien l-ewwel isqof li ippriedka il-kelma ta' Alla fil-Korea. Barra minn dawn il-missjonarji Franċiżi, il-bqija kienu kollha Koreani, irġiel u nisa, miżżewġin u mhuwiex, xjuħ, żgħażagħ u tfal, onja u foqra. Dawn il-103 martri tal-Korea ġew iddikjarati qaddisin mill-Qaddiż Papa San Giovanni Pawlu II waqt qudiesa li ċċelebra fis-6 ta' Mejju tas-sena 1984 f'Misraħ Yeouido, Seoul, quddiem folla ta' aktar minn 500,000 ruħ meta kien qed jagħmel il-pellegrinaġġ apostoliku tiegħu fil-Korea. Dan huwa id-diskors li l-Qaddiż Papa Giovanni Pawlu II qal dwar il-Knisja Kattolika fil-Korea. Il-Knisja Koreana hija unika għaliex ġiet imwaqfa kompletament mill-lajċi. Din il-Knisja li għadha qed tiżviluppa tant żgħira imma tant b'saħħitha fil-fidi, baqgħet sħiħa minkejja li kellha teleb mewġa wara mewġa ta' persekuzzjoni ħarxa. F'inqas minn seklu, inti tista' tiftaħar 100,000 martri. Is-snin 1791, 1801, 1827, 1839, 1846 u 1866 huma iffirmati għal dejjem bid-demm sagru tal-martri tiegħek u mnaqxa fil-qlub tiegħek. Il-mewt ta' dawn il-ħafna martri sar il-ħmira tal-Knisja u wassal biex il-Knisja tal-Korea tiffjorixxi kif qed naraw illum. L-Ispirtu Santu li jonfoħ fejn irid inqeda bl-appostolat ġeneruż tal-lajċi biex seħħet il-bidu tal-Knisja fl-art tal-Korea. Kieku dawn qataw qalbhom, kieku dan il-ġid kollu ma kienx iseħħ. Kull nisrani huwa msejjaħ biex iwettaq il-missjoni lil mulej għażillu. Propju f'din il-missjoni lil mulej irid iqaddes lil dawk li jsejjaħ. Ma sejħilniex għax perfetti jew għax kapaċi 100%, imma matul il-vjaġġ tal-appostolat li jażlilna huwa lest li jipperfezzjonana bil-grazzi tiegħu jekk inħallu l-Ispirtu Santu joħloqna. M'hemmx dusija vera jekk ma nwettqux ir-rieda ta' Alla f'ħajjitna. Imma kull sejħa f'din il-ħajja twassal għal qdusija u għalhekk għal glorja ta' bla tmiem fis-sema. Santu Wistin jgħidilna għax fil-ġnien tal-mulej ħuti insibu mhux biss wart tal-martri iżda wkoll ġilji tal-verġni, liedni tal-miżżewġin u vjoli tar-romol.
Ebda bniedem ħuti eżis ma għandu jaqta' qalbu mis-sejħa tiegħu anqas xejn. Kristu għal kulħadd miet. Il-kelma tas-sewwa dik li nkitbet fuqu. Irid li l-bnedmin kollha isalvaw u jaslu biex jarfu is-sewwa. Il-qtieħ il-qalb ħafna drabi iġenna nkunu inkomplu niżlin l-isfel u nitbedu minn Alla. Għaliex ma nerġawx lura lejn dak Alla li huwa qani fil-ħniena. Inkunu għamilna ħafna tajjeb fil-ħajja tagħna, iżda xi kultant nintelqu u niżolqu lura, ninsew it-tajjeb li għamilna u naqgħu fid-dnub. Wasalt fejn wasalt fil-vjaġġ spiritwali tiegħek, jeħtieġ li tagħmel il-qalb u tagħti l-pass li jmiss. Ara fit-tajjeb li għamilt f'ħajtek u ħalli li dan jagħmillek kuraġġ. U mbagħad ara fejn żbaljajt jew fejn qed titfixkel u indem. Irritorna lejn il-mulej anki bl-użu tas-sagrament tal-qrar u erġa' ħallih jifraħ bik u jħaddnek miegħu bil-ħniena. Taqtax qalbek għax il-mulej għandu fiduċja sħiħa fik u mhux se jieqaf isejjaħlek. Intelaq fidejh u għamel dak li jgħidlek u tikseb mill-ġdid il-kuraġġ tat-tisħiħ tal-fidi tiegħek. Tintelaqx, afda fih. L-opri tajba tiegħek huma teżor għalik fis-sema. Ftakar fihom u kompli żid magħhom. Ħatkabbar dan il-ħlas li l-mulej qed jaħżen għall-ġusti u kull darba li taqa' erġa' u kompli miexi fid-direzzjoni li qed jurik dan ir-raj divin. Huwa qatt mhu se jħallik waħdek. Int insaq fidejh, il-mimmi ta' għajnejh. Mhux dejjem faċli tagħmel ir-rida t'Alla, għax xi drabi ma tkunx qed taħsibha bħalu. Hawn trid iżżomm quddiem għajnejk li hu dejjem jaf aħjar minnek dak li hu meħtieġ u int qatt mhu se twassal mal-erf u l-imħabba tiegħu. Imbagħad kif jgħidilna San Anselmu, fil-ġenna ħadd ma jkollu xewqa oħra ħlief dik li jkun irid Alla u x-xewqa ta' kull wieħed tkun ix-xewqa ta' kulħadd u x-xewqa ta' kulħadd u ta' kull wieħed tkun ukoll ix-xewqa ta' Alla. Armonija perfetta. Talba. O Alla, int ħlaqt in-nazzjonijiet kollha u int is-salvazzjoni tagħhom. Fl-art tal-Korea, is-sejħa tiegħek għall-fidi Kattolika iffurmat poplu ta' adozzjoni li għall-għejxin tiegħu sqejtu bid-demm ta' Andrea, Pawlu u sħabhom. Permezz tal-martirju u l-interċessjoni tagħhom għatina s-saħħa biex aħna wkoll nibqgħu fidili għall-kmandamenti tiegħek dejjem u sal-aħħar ta' ħajjitna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.